Inter 2, Juventus xejn. Ikolli nammetti illi la stennejt li se nirbaħ il-lejla u wisqanqa stennejt li se nara l-logħba illi rajt il-lejla ħbib tiegħi. Kont qed nistenna illi il-logħba konna ħanitilfuha anke minħabba l-fatt l-argumenti tiegħi qabel il-logħba kienu bħala mentalità big match mentality l-Inter maħniex hemm, imma naħseb illi llum bil-wirja li jorejna naħseb illi l-plejers għalqu li ħalqi għaliex konna dominanti għal ħafna perjodi tal-logħba, konna tista' tgħid derna iżjed minnhom matul il-logħba u dan huwa riżultat tista' tgħid ta' dan huwa riżultat illi wassal għal din ir-rebħa illi ġibna illum fl-logħba fejn kellha tgħid ħafna għall-iżvolġiment tal-kampjonat. Issa fil-fatt ġejna daqs dawk illi attwalment qegħdin fl-ewwel post illi għada rridu naraw se jagħmlu mal-Cagliari. Però kienet rebħa importanti il għaliex anke tajna messaġġ li speċi l-Inter il-logħbiet il-kbar kapaċi nirbħuhom u kapaċi mor tajjeb fihom. Nitkellmu ftit fuq is-singli. L-ewwel plejer li nixtieq nitkellem fuq huwa dan is-sinjur li hawn warajja, Arturo Vidal, illi sa fl-aħħar rġajna rajnih jagħmel gowl ieħor, imma qabel il-logħba għamel ġest li naħseb seta' evita. Ġest li orajt għandna il-Chiellini allegatament bis-silbeġġ tal-Juventus, ġest naqra tobr. Naħseb kien naqra professional dak il-ġest. Ħanejdu hekk, speċjalment lejn li tlobu bħal-Inter Juve meta taf ir-rivalità li hemm bejn iż-żewġ settijiet ta' supporters. Però millum il-qudiem wara dak il-gowl li għamilt naħseb illi il-laqam ta' Turu l-lager nista' nibdilulek għal Turu bewsa ta' ġuda għaliex dik jiena rajta letteralment bħala bewsa ta' ġuda li l-ewwel tbusilhom l-arma u mbagħad tiskurja l-gowl iskurjajt. Karta safra imma jalla terġa' tbus il-beċ tal-avversarji u tiskurja kif għamilt, issa min qed tisemmi valuri mhux valuri. Ir-risposta tiegħi hija ċara, la fine ġustifika mezzi, speċjalment fis-Serje A, speċjalment meta tqis lilna l-Italja ma jġibuniex, jalla jibqa' jbus il-beġis avversarji. Imma jiskurja jagħmel sew. Jien l-importanti li nġib 3 punti kif ukoll fl-Italja ma jinteressanix. Niġu issa t-tieni gowl Nicolo Barella, plejer ieħor illi kompla juri l-kapaċitajiet tiegħu, veloċità u irnexxielu jiskurja imma gajs dak il-ballun ta' Bastoni kien xi ħaġa li ħadd wisq pjaċir u biex nuża wieħed mill ħafna tormentoni li kien juża l-famuż Jerry Calà, l-attur famuż Jerry Calà fil-films tiegħu dwar l-snin 80, naħseb illi dak il-passaġġ ta' Bastoni kien purament libidine. Imma x'vera kien passaġġ preċiż, kien passaġġ dirett li letteralment il-Barella qallu morru skurja. Sodisfazzjon doppju illi Bastoni huwa plejer illi żviluppah Antonio Conte dak li skont ħafna ukoll għandu jippakja l-barra li jitlaq il-barra mill-iktar fis. Conte out, ħamlu ċara, jiena fl-opinjoni tiegħi anki jekk Conte Alla ħares qatt ma jrebbaħna xejn. Imma dak fuq Conte d-diskors huwa miftuħ u għadu taħt skrutinju kif ktibt f'artikli preċedenti, imma il-fatt li tagħna en biex Bastoni sar id-difensur li hu llum diġà huwa ħafna barra l-fatt li huwa difensur żagħżugħ, difensur Taljan illi fl-opinjoni tiegħi għandha timlini b'sodisfazzjoni li għandna wkoll difensur Taljan illi qiegħed fis-sitwa qiegħed ikun regolari mal-Inter u huwa wkoll plejer tajjeb ħafna. Jiġifieri bravu Bastoni, bravu Barella u bravu
Vidal l-lum naħseb kienu strumentali biex irbaħna din il-logħba. Player li ddiżappuntani kien Lautaro Martinez illum, illi fl-opinjoni tiegħi tilef ħafna ċansijiet u ngħidu hekk, nixtieq li naqra xi ħaġa iżjed minn Lautaro għaliex sfortuna jew traskuraġni ma tantx qed nieħu pjaċir ma jitlef dawk iċ-ċansijiet. Taqtax qalbek Lautaro, l-kampjonat għadu twil u nemmen li semek settieħ ukoll. Fl-aħħar nett ukoll nixtieq li ngħaddi messaġġ il dawk il-partitarji tal-Juventus illi forsi qegħdin ġiethom il-kursi tal-li jaraw naqra dal-video x'ħajjejt, naf li wkoll dawn il-videos qed imorru fuq stazzjonijiet Juventini u fuq forums Juventini ma jimpurtax. Vollieri, l-importanti li ma tinsewx tagħmlu subscribe biex tkomplu segwu ukoll il-kelma l-klim tiegħi nkun qed ngħid fuq il-videos. Musta noqgħod najjar eċċetera, rajt jiena forsi bniedem mill-iktar inħoss id-derbi milli Inter Juventus biss. Qatt m'hemm xejn mitluf min-naħa tagħkom u dan ukoll hija twissija l-ħut l-Interisti. Ma naqtawx il-Juventus barra, vera li bħalissa qegħdin 7 punti imbedin minna, imma għandhom tim tajjeb biżżejjed biex jirkuprawhom daw. Barra minn hekk ma rridux ninsew li jekk jirbħu l-logħba nieqsa man Napli jiġu 4 punti kif ukoll li il-konfronti diretti dawn irridu jilagħbuhom it-tnejn li huma ġol-Juventus Stadium. Jiġifieri għall-inqasim fil-fema tiegħi il-Juventus għalissa ma naqtaħħomx il-barra mill-ġlieda Scudetto. Lura għal-kapitlu Inter nagħlqu l-ewwel round nhar is-Sibt li ġej fis-6 skużawni, kontra l-Udinese barra minn darna, logħba triki ħafna u logħba illi rridu noqogħdu attenti minnha. Kelma finali biex ukoll nagħlaq dan il-video. Iva, ovvjament, nuħdu pjaċir li rbaħna kontra rivali bħal huma Juventus, imma l-aħwa qatt ma rbaħna xejn. Qatt fadal 20 logħba, kampjonat għadu twil ħafna, issa l-ġirien anke bl-akkwista Mandzukic naħsebhom l-intenzjonijiet ċari illi se jkunu hemm ukoll għall-ġlieda tal-kampjonat. Jiġifieri biex nikkwota l-ex team principal tal-Ferrari Maurizio Rivabene, piedi per terra e testa bassa, għaliex il-kampjonat qatt fadallu ħafna x'jintqal, qatt fadal ħafna logħbiet u importanti illi nibqu konsistenti fil-rebħ, speċjalment fl-logħbiet bħal tal-lejla, jekk irridu illi forsi fl-aħħar f'Mejju nagħtaw xewqitna u nerġgħu naraw l-Inter fil-quċċata tas-Serje A. Inkitbu fuq dan l-istazzjon ta' YouTube għal diversi kontenut li qed ikollna sew bħala video logs bħal dawn kif ukoll il-programm l-intervista li ħajibda jixxandar kull nhar ta' ħamis fuq dan l-istazzjon ta' YouTube, nhar il-ħamis li ġej se jkun programm fuq id-darts. Klik. Segwu ukoll il-paġna tagħna sew fuq Facebook kif ukoll is-sit uffiċjali tagħna antonellosportsblog.wordpress.com għal dak li huwa kontenut ġurnalistiku, kif ukoll nħeġġitkom biex issegwu l-kollaboraturi tagħna Velocity Sports Racing. Għada ser ikollna il-Grand Prix tal-Gran Brittanja tal-kampjonat prinċipali li se nikkummenta jiena flimkien ma' Efrom Tabone, kif ukoll għal min irid jilgħab l-aqwa kwoti b'mod responsabbli is-sit ejjabet.com fejn fih issibu l-aqwa kwoti fejn jidħol futbol Taljan, futbol Ingliż, futbol lokali u diversi sports oħra. Kif tlestu minn dan kollox, bħalma nħobb nejjem ngħidilkom għamlu li xjaten tridu. Lejt tajb lil kulħadd ħbib tiegħi u tinsewx jalla Vidal jibqa' jbuss il-beġis avversari u jiskurja perché vincere è l'unica cosa che conta. Kif u come fejn tidħol is-Serje A ma jinteressanix l-aqwa li tiġi rebħa. Bravi ragazzi, missa ejja ħanħarsu l-qudiem għaliex il-kampjonat qatt fadallu. Lejt tajb il kulħadd.